Il-Union tal-Edukaturi Professjonali l-UPE għal darboħra fist-qarrija reġgħet għamlet referenza għall-filmat tal-istudenti ħerġin mill-iskola sekondarja tal-Patrijiet Agostinjani fejn qalu li dan il-filmat kien mibgħut lilhom minn sors ta' min jafdaħ. Fl-istqarrija firmata mill-kap eżekuttiv tal-Union Graham Sansone intqal il-fatt li pubblikaw filmat m'għamluhx biex jimminaw ix-xogħol tal-edukaturi u l-awtoritajiet tal-Kulleġġ ta' Sant Twistin, iżda sabiex juru kif kien is-sitwazzjoni preżenti fl-iskejjer li skontom hija diffiċli. Ta' min isemmi li l-istess edukaturi flimkien mal-xieren ta' ġenituri kellhom biss kummenti ta' rabja lejn il-UPE e kif qalu l-iskola sekondarja mexxija mill-Patrijiet Agostinjani hija organizzata ferm u qed timxi mal-protokolli. Il-klim tal-UPE jikkuntrasta wkoll ma' dak li qalet ftit tal-jemilu Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawċi fejn spjegat kif sa' issa ma kien hemm l-ebda trasmissjoni bejn studenti u ieħor fl-iskola. Li għadda f'kuntatt ma' dan l-istazzjon l-awtoritajiet tal-Kulleġġ ta' Sant Twistin qalu li l-filmat tal-UPE jarraq bin-nies u li hu eseġerat. Infatti kienu batulna ritratti b'dera realistika u ħafna ħjar mill-impressjoni eseġerata li jagħti l-filmat, qalet l-amministrazzjoni tal-iskejjel.